L-istoriku u professur tal-Università Godrey Pirotta qal li qatt ma kien hemm attakk aħrax fuq Prim Ministru u familtu daqs dak ta' Grant. Meta kien jitkellem fil-programm Pjazza li qed jixxandar kuljum qabel l-aħbarijiet, il-Professur Pirotta ta' ħarsa storika lejn il-mod kif jaħdem il-Partit Nazzjonalista meta jkun fl-oppożizzjoni. Waħda li tattakka il-familja ta' Prim Ministru iktar milli l-politiku biss ma rajtx. Imma qed infakkar li da mhux l-ewwel darba li kellna storja fejn nippruvaw waqgħu il-gvern ta' fis-sebgħinijiet ippruvaw jixtru parlamentari pereżempju biex jwaqgħu il-gvern. Jiġifieri għandna storja f'dan il-pajjiż kultant miskina li d-demokrazija hija biss tal-kelma. Li aħna rridu d-demokrazija, noddu l-voti, imma mbagħad meta n-nies jiddeċiedu li naħħulhom l-għażla tagħhom b'xi mod qarrieqi. Għall-Professur Pirotta hemm responsabilità ċara x'tinġar u dan għax mill-ewwel jum min ivvinta din il-gidba derċar li kellu għanijiet xilħaq fost oħrajn li jieqa' fil-pajjiż. Irrid li responsabilità tinġar ukoll. Tinġar kif suppost tinġar minn dawk in-nies għax anki inti bit-tajra eċċezzjonalment ukoll dak responsabilità. Aħseb wara tipprova twaqqaf pajjiż. X'responsabilità kbir hemm. M'hemmx għalfejn naraw iktar milli qed jiġri madwarna. Ir-realtà hija din. Din l-istorja jiena kontatt fuq it-television meta ħarġet l-istorja żewġ affarijiet. Li Joseph Muscat ikkonvinċini mill-ewwel li l-istorja mhix veru u inti ġiet silta importanti ħafna. Kien profetiku hemmhekk. Għalhekk qed ngħid, importanti u kuljum baqa' jsossni li hemm bżonn tittieħed ir-responsabbiltà. Jirriżulta li l-Oppożizzjoni Nazzjonalista u l-eks kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil kienu mdejqa bil-fatt li l-pajjiż kienet jikseb suċċess fil-Presidenza tal-Unjoni Ewropea. Imma ħarġet fi żmien il-Presidenza wkoll. Il-pjan kien, jiena kontatt il-pjan kien li daw beżaw li jista' jkun l-suċċess ta' Malta kien jista' wasal elezzjoni bikrija u li Malta tirkeb fuq il-Gvern Malti jirkeb fuq dina il-da. U allura irridu wafquh. Irridu wafquh b'xi ħaġa kbira, xi ħaġa żgħira dan l-gvern li kien ikollu suċċess mhix biżżejjed.